Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela ċaħad bil-qawwa kollha li jagħmel xi pressjoni fuq l-eks-Pettur Jonathan Ferris meta kien Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali. F'artiklu ppubblikat fuq is-sit elettroniku Lavin Malta, Ferris allega li l-Ministru għamel pressjoni fuqu wara li s-segretarja tiegħu bagħtitlu email li fiha kien ikkupjat il-Ministru tistaqsih xi progress kien sar dwar każ ta' frodi li kien qed jinvestiga. Il-Ministru Carmelo Abela qal li t-talba saret bil-miktub u saret wara li rċieva l-ment minn persuna li spiċċat vittma ta' frodi. Qal li l-persuna li ġiet iffrodata ilmentat li l-pulizija ma kinux qed jagħtu informazzjoni dwar dan il-każ li fih spiċċat vittma. Il-ħamis filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn kompla jwaħħal fil-Ministru Carmelo Abela bintħil. Dalija indirizza konferenza tal-aħbarijiet biswit il-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Parlament David Aġus, id-Deputati Nazzjonalisti Jason Azzoppardi u Beppe Fenekadami. Is-sena li għaddiet bord ta' inkjesta konkluda li l-investigazzjoni dwar ħasil ta' flus waqfet ħesrem meta sar magħruf li Beppe Fenekadami kien direttur tal-kumpanija involuta Capital One. Dan fi żmien meta Fenekadami kien de facto Ministru tal-Intern kif ikkonfermat mill-inkjesta ta' 3 imħalfin. Adrian Dalija talab lill Prim Ministru sabiex jagħti protezzjoni lill-Ispettur Ferris u lill-familjari tiegħu. Iżda l-Ispettur Ferris diġà ġie offrut il-protezzjoni. Aħbar li ħarġet 5 tim ilu fuq is-sit newsbook.com.mt. Fil-waqt li Ferris innifsu iddikjara li ġie offrut protezzjoni. Ifaċċjat b'dan Dalija prova jgiddeb dan. Bħala fatt ma jirriżultax li din il-protezzjoni qed tingħata. Fil-fatt fl-intervista mal-Lavin Malta, l-Ispettur Ferris qal li personalment ċempilu l-Kummissarju tal-Pulizija u staqsih jekk irid il-protezzjoni tal-Pulizija wara li allega li kienu qegħdin isegwuh persuni mhux magħrufa. Fi stqarrija l-Gvern akkuża lil kap tal-Oppożizzjoni bir-responsabbiltà qal li Dalija missu jaf li l-awtoritajiet ma qagħdux jistennew lilu biex jieħdu l-passi meħtieġa ħalli s-Sur Ferris iħossu li għandu l-protezzjoni kollha. Qal li l-Oppożizzjoni ma tixbaqat tattakka u tagħmel pressjoni partiġjana fuq l-awtoritajiet indipendenti minflok tħallihom jagħmlu xogħolhom b'mod responsabbli. B'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista qal li jekk Adrian Dalija jrid jittieħed bis-serjetà, missu neħħa lill-Viċi Kap tal-Establishment tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami li tant wieħed li se jneħħih fix-xhur tas-sajf. Qal li l-politika ta' siq naħa u siq oħra qed wassal għal iktar oppożizzjoni instabbli fl-istorja.